Għajnejn il-Kattoliċi fuq 22 kardinal il-ġdid li nħattru mill-Papa Benedettu 16 is-Sibt filgħodu. Fosthom il-Malti Prospero Grek illi ftit tal-jiem bissilu sar isqof waqt l-ordinazzjoni episkopali tiegħu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Lebsin il-bis aħmar, il-Papa Benedettu 16 appella lil kardinali l-ġodda biex iservu lill-Knisja bimħabba. Il-kardinali l-ġodda ġejjin mill-Istati Uniti, Hong Kong, l-Italja, il-Portugal, Spanja, il-Brażil, l-Indja, il-Kanada, ir-Repubblika Ċeka, l-Olanda, ir-Rumanija, il-Belġju u Malta. Sempliċi, ħelwa, ftit twila naturalment għaliex konna 22. Imma naturalment anke meta morna għand il-Papa u tagħna ċurket kommozzjoni jkollok. U ringrazzjani li meta mortien għalik xogħol kollu li għamilt, nispera li nkompli nagħmlu speċi ta' beda jitħaq. Il-kardinali huma l-aktar kollaboraturi viċin il-Papa fil-Vatikan u madwar id-dinja. U ma jmexxu arċidjoċesi kbar u dipartimenti fil-Vatikan li jgħinu lill-Papa jiddeċiedi il-politika tal-Knisja kif ukoll id-dottrina li taffettwa ħajjet il-Kattoliċi mad-dinja kollha. Il-Knisja Kattolika issa għandha total ta' 213 il-kardinal li 125 minnhom għandhom inqas minn 80 sena. Li kardinali ikunu jistaw ikunu parteċipi fil-konklavi li jeleġġi Papa ġdid la darba il-Papa Benedettu 16 item ħajtu fuq din id-dinja. Il-ħatra ta' 22 kardinali l-ġdid qed issir fost xnijat u skandli ħerġin mill-Vatikan li jikkonċernaw prattiċi ħżiena adottati mill-isqfijiet u l-kardinali tal-Knisja Kattolika. Prospero Grek huwa t-tieni kardinal Malti u l-ewwel kardinal Agostinjan tas-seklu. Preżenti għaċ-ċerimonja jirrappreżentaw lil Malta kien hemm il-President ta' Malta Giorgia Bela u l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg.